Avventura bil-quad bike spiċċat ħażin għal Ruben Azzoppardi, żejtuni ta' 34 sena li tilef ħajtu biex sal-aħħar jiem tagħha l-2016 baqgħet tħalli l-vittmi. Kienu 6 ħbieb li niżlu x-xajra ta' Ħażabbar isuqu dawn il-muturi fuq 4 roti fi żmien fejn kulħadd jażel li jirrilasta xi ftit. Iżda għal xi raġuni dan ir-raġel waqa' mill-irdum għal isfel tret sulari fl-inħawi magħrufa bħala ġol fit-tafal fix-xajra u spiċċa mal-blat bil-mowġ violenti iħabbat viċin tiegħu. Fuq il-post mal-ewwel intbagħtu l-pulizija, membri tal-protezzjoni ċivili, il-forzi armati b'helikopter u tim mediku b'ambulanza. Sfortunatament ir-raġel tilef ħajtu fuq il-post waqt li kien qed ikun assistit. Bħuħ fuq il-post xieda ta' din ix-xena ta' dieqa. Qalb il-baħar jibla l-art f'kesħa x-xoq il-Adam u friħ qawwi li jfixkel u jipperikola kollox, il-ħaddiema tas-salvataġġ tellaw il-ġisem bla ħajja mill-irdum. Dwar dan il-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Asta Joe Mifsud li ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet mill-pulizija għadhom għaddejjin. Intant fuq Facebook spikkaw messaġġi mingħand qraba ħbieb li esprimaw sentiment ta' dieqa u xokk għall-aħbar tal-mowt ta' Ruben Azzoppardi.